Il-poplu Malti wawċi qed jisma' l-karba ta' Isabel Bonnici jekk kif il-fuq minn 12,000 persuna diġà firmaw il-petizzjoni sabiex il-membri parlamentari jivvutaw favur inkjesta pubblika. Dawn il-firem kollha nġabru f'temp ta' 3 ijiem fejn 12,000 persuna qed jappellaw li tinħatar inkjesta pubblika sabiex toħroġ il-verità kollha. Iż-żagħżugħ ta' 20 sena tilef ħajtu bl-aktar mod traġiku f'Diċembru li għadda meta krollat binja f'Kordin. L-inkjesta pubblika biss tista' tagħti rakkomandazzjonijiet sabiex tkun evitata traċedja oħra bħal din u kien għalhekk li Isabel Bonnici bdiet din il-petizzjoni hekk kif l-erba' li ġej se jittieħed vot fil-Parlament li jiddetermina jekk tinfetaħx inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' Bina. Dan wara li Roberta Bela Buqaj Kaxkar saqajh dwar din il-materja għal xhur sħaħ minkejja x-xewqat ta' din l-om. Matul dawn ix-xhur Isabel Bonnici marret quddiem il-Parlament diversi drabi sabiex tappella lil membri kollha tal-Parlament dwar l-importanza li tinfetaħ inkjesta pubblika. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ukoll iffirma din il-petizzjoni fejn f'post fuq il-medja soċjali insista li hu flimkien mal-Partit Nazzjonalista se jkomplu jimbuttaw din il-kawża. Barra minn hekk kienu diversi deputati tal-Partit Nazzjonalista li jagħmlu l-appell tagħhom fuq il-medja soċjali sabiex tinstema' l-karba ta' din l-om. Intant wara l-appelli kollha li saru, issa kollox se jkun determinat bil-vot fil-Parlament li se jsir l-4 filgħaxija bit-tama li tirrenja l-ġustizzja.